L-inkjesta tal-każ Paqpaqli għall-Istrina li dettalji dwarha saru magħrufa nhar is-Sibt qiegħda quddiem l-Avukat Ġenerali li bħalissa qed jenalizza biex ikun jista' jħejji l-akkużi. Għaldaqstant f'dan l-istadju il-Pulizija għadha m'għamlet ebda kuntatt ma' Paul Bailey, il-miljunarju Ingliż li skont l-inkjesta kien responsabbli għall-inċident. Imkejjen fid-depo tal-Pulizija spjegaw ma' One News li dan isir la darba l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali lesti l-akkuża u għalhekk il-Pulizija tkun f'pożizzjoni li taġixxi. Ir-rapport tal-inkjesta jponta subajh lejn is-sewwieq tal-Porsche Paul Bailey bħala l-bniedem primarjament responsabbli mill-inċident. Għalhekk mistenni li Bailey se jkun jintalab jiġi f'Malta biex jaffaċċja diversi akkużi. Jidher li mhux se jkun qed jinħareġ mandat ta' arrest għalih anke għaliex il-miljunarju Ingliż kien tal-kelma li se jiġi Malta meta mitlub mill-investigaturi brabta mal-każ. Naturalment f'każ li ma jikkoperax biex jiġi f'pajjiżna, il-Pulizija tkun kostretta li toħroġ mandat ta' arrest internazzjonali. L-inkjesta li kienet immexxija mill-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera sabet li Bailey kienet isuq b'veloċità eċċessiva filwaqt li rrimarkat li s-sewwieq kien sempliċiment dilettant u kollezzjonist tal-vetturi. L-istess inkjesta sabet li l-Kumitat Organizzattiv responsabbli għal kawżi sekondarji li waslu għall-inċident. Ir-rapport ta' inkjesta ta' 1700 paġna ma jattribwixxi l-ebda responsabilità kriminali lil President Mary Louise Coleiro Preca li l-attività kienet qed issir taħt il-patroċinju tagħha.